Is-servizz farmaceutiku f'Malta huwa fost l-aqwa li hawn fl-Ewropa bl-Università Maltija tinsab anke meta quddiem net fejn tidħol l-edukazzjoni farmaceutika. Iddikjara dan il-professur Alan Law li ġej minn waħda mill-aqwa universitajiet u kulleġġi mediċi fl-Istati Uniti dik ta' Illinois f'Chicago li bħalissa jinsab f'pajjiżna biex flimkien mad-Dipartiment tal-Farmaċija fl-Università ta' Malta jiċċelebra l-10 snin mindu beda l-programm ta' dottorat fil-farmaċija. I think the Maltese pharmacy service is among the top in Europe, and the University of Malta actually is offering at the forefront of pharmacy education in Europe. And we at the University of Chicago College of Pharmacy, we have always top-ranked program and have the most comprehensive clinical pharmacy program in the US. Mindu f'pajjiżna beda dan il-programm fuq livell ta' dottorat anke b'kollaborazzjoni mal-Università Amerikana s'issa gradwaw aktar minn 100 student li ġejjin minn 23 pajjiż differenti, inkluż dawk Maltin. Fl-Isptar Mater Dei tkellimna mal-professur Lillian Azzopardi li hija il-kap tad-Dipartiment tal-Farmaċija fl-Università ta' Malta li spjegat kif dan il-programm jiffoka fuq dik li tissejjaħ farmaċija klinika fejn il-farmaċisti jaħdmu b'mod dirett mal-pazjenti u tobba oħrajn biex il-kura mogħtija tkun aktar effiċjenti u ta' suċċess. L-iżviluppi li qed isiru fil-qasam tas-saħħa f'Malta resqin ħafna lej dawn is-servizzi ta' farmaċija klinika. U allura huwa tajjeb li permezz ta' dal-kors li qegħdin nofru f'kollaborazzjoni ma' l-iskola f'Chicago qegħdin naqdu dawn l-opportunitajiet ta' farmaċija klinika fuq mudell Amerikan li huwa tajjeb għal mudell li applikabbli għal pazjenti tagħna fis-servizzi tas-saħħa f'Malta kemm fl-isptarijiet kif ukoll fl-ispiżeriji. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Bela li kien preżenti tenna li permezz tar-riċerka li ġejja minn kors bħal dan se jitjiebu s-servizzi tas-saħħa u allura anke s-saħħa tal-pazjenti in ġenerali. L-ewwel mira li l-farmaċist għandu karriera l-enxi xi ħares u dan id-dottorat ħajjiftaħlu impjiegi fejn irid tista' tgħid. Imma t-tieni mira importanti hija li l-pazjenti tagħna ħajkollhom aċċess għal farmaċija klinika.